Il-qorti Malti jaqgħet deskrivit bħala manipolazzjoni orkestrata l-opinjoni ta' avukati Ingliżi ppubblikata fl-aħħar jiem wara li kienu mqabda mill-familja ta' Defni Caruana Galizja. L-avukati qalu li l-mod kif tmexxew l-investigazzjoni f'Malta jiksru d-drittijiet fundamentali tal-familja Caruana Galizja. Iżda l-imħallef Silvio Meli qal li dak l-inkiteb fil-parir ta' dawn l-avukati għandu lan li jdajef ir-rule of law f'Malta u jinfluwenza l-ġudikatura. L-imħallef Meli qed jisma' l-każ fejn l-armel u wlied Caruana Galizja qed jitolbu li d-deputat kummissarju Silvio Valletta ma jibqax jinvestiga l-assassinju tal-blogger li seħħ fis-16 Ottubru li għadda. Dan anke jekk sa issa il-Pulizija diġà mexxiet investigazzjoni b'suċċess tant li tliet persuni tresqu l-qorti akkużati bil-qtil. F'każ li mkejjem viċin il-korp issostnu li hu wieħed b'saħħtu. L-imħallef Meli fakkar fl-indipendenza tal-ġudikatura u l-importanza tagħha fis-stat sovran u deskriva l-parir ta' Doughty Street Chambers bħala wieħed b'attitudni superjuri neokolonjalista. Meli qal li l-parir ma impressjonax u tenna li Malta hi pajjiż indipendenti fl-Unjoni Ewropea bħall-oħrajn kollha. Qal li fil-waqt mhux impressjonat b'dan il-parir tal-avukat Ingliżi jiqbal l-fatt li dan kollu għandu effett fuq pajjiżna. Intant, l-imħallef Meli fakkar li anke hu safa fil-mira ta' Defni Caruana Galizja għalkemm ħadd mill-partijiet ma oġġezzjona għalih meta talab biex tkun iċċarata l-pożizzjoni f'dan ir-rigward. Qal ukoll li kienet jistenna soluzzjoni amikevoli bl-avukat Jason Azzopardi f'isem il-familja jgħid li ma jarax soluzzjoni hemm għax jew id-deputat kummissarju Valletta jkun parti mill-investigazzjoni jew le. Is-Sur Valletta huwa miż-żewġ lill-Ministru Justin Caruana u din hi l-oġġezzjoni ewlenija għalih. Iżda l-imħallef xorta ddiferixxa b'din it-tama għall-20 ta' Diċembru. L-avviż tal-avukat Ingliżi ġab il-kundanna tal-Gvern li fit-tmiem il-ġimgħa wkoll iddeskrivih bħala attakk fuq l-Istat Malti fil-waqt li fakkar fl-investigazzjoni li qed jitmexxew b'mod mill-aktar professjonali bis-sem ta' esperti internazzjonali wkoll.